Third, increasing the stakeholder Waqt konferenza dwar il-futur tas-settur tal-avjazzjoni f'Malta li fiha attendew rappreżentanti tal-industrija, esperti u oħrajn mill-komunità kummerċjali, tnediet l-ewwel politika nazzjonali għas-settur tal-avjazzjoni. Din il-politika ġiet finalizzata wara li diversi partijiet interessati taw il-kontribut tagħhom matul il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika li nbeda sentejn ilu. Din il-politika hemm msejsa fuq 24 objettiv immirati biex jindirizzaw il-bżonnijiet tal-industrija biex jiġi żgurat settur tal-avjazzjoni dejjem aktar effiċjenti. Iċ-chairperson tal-Kumitat Konsultattiv dwar l-Avjazzjoni, il-Perit Carmen Novella, spjega li dawn l-objettivi se jwasslu għal titjib fir-riżorsi, bilanċ bejn il-benefiċċji soċjo-ekonomiċi, żvilupp ta' niċeġ ġodda, tissieħ fil-konnettività ma' pajjiżi oħra u bejn Malta u Għawdex u tissieħ fid-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili. Miżuri oħra għandhom jindirizzaw bżonnijiet aktar imminenti fosthom l-infrastruttura neċessarja biex takkomoda l-bżonnijiet u talbiet tal-industrija u pjan strateġiku biex pajjiżna jsir ċentru għal taħriġ relatat ma' din l-industrija. Hemm 24 objective illi rridu jiġu immaniġjati minn entitajiet tal-gvern differenti. Għandek il-parti tat-turizmu, għandek il-parti tal-airport, għandek il-parti tas-security, għandek il-parti tas-sostenibilità. L-importanti illi jkun hemm koordinazzjoni sħiħa bejn l-entitajiet kollha. Il-Ministru responsabbli minn dan is-settur, Aron Farrugia, tkellem dwar kif dan il-pjan strateġiku tal-Gvern ikompli jibni fuq proġetti oħra bħal dak ta' riġenerazzjoni u l-estensjoni tal-airfield f'Għawdex u l-master plan għaż-żona tal-ajruport. Qal li din il-ħidma se tkompli twitti triq biex jiġu attirati lejn pajjiżna aktar intrapriżi u proġetti innovattivi u saħaq fuq il-bżonn ta' riżors uman biex dan iseħħ. Il-pajjiż ħajikber f'din l-industrija partikolari jekk ikollna workforce imħarġa u lesta għal-għada. U bekk qed naraw li jkollna l-possibilità li pajjiżna jservi bħala training hub għar-reġjun biex bekk jaqdi mhux biss il-bżonnijiet ta' Malta imma wkoll ta' pajjiżi oħra.